L-awtoritajiet u istituzzjonijiet edukattivi huma fid-dmir li jibdew jimxu ma' proċess ġdid meta jiġu biex jagħtu xi tagħrif dwar xi studenti. Dan ir-riżulta minn konklużjonijiet ta' rapport li sar minn kumitat maħtur mill-kummissarju tal-Protezzjoni tal-Informazzjoni. Ftit xurilu l-gvern ħareġ avviż legali biex ikun jista' jitratta l-problema ta' żgħażagħ li jispiċċaw jirreġistraw u ma jaħdmux. Iżda l-avviż kien qajjem numru ta' mistoqsijiet dwar kif kienet se tgħaddi informazzjoni sensittiva. Kien għalhekk li nħatar dan il-kumitat li kien magħmul minn numru ta' rappreżentanti mill-qasam edukattiv. L-avukat Charmaine Cristiano fisret il-kumitat wassal għal numru ta' konklużjonijiet u proposti ġodda. Għaliżjed protezzjoni tal-individwu. F'ċertu istanti id-data tkun pseudonymized, ġifej ma għandek xalfejn inti tkun taf minn huma l-individwi, mhumiex ħaj jingħataw l-ismijiet tal-individwi. F'ċertu inizjattivi il-non-state sector u anka l-Università u l-MedSec taw il-commitment tagħhom fih dan il-working group li huma ser jagħmlu kuntatt mal-istudenti sabiex f'dak il-każ ma jkunx hemm transfer tad-data. F'ċerti każi l-Kummissarju tal-Protezzjoni tal-Informazzjoni irid jiċċekkja l-każ qabel ma jkun jista' jsir il-proċess neċessarju. L-avviż legali l-ġdid jirrifletti t-talbiet ta' dawk involuti tant u fil-ġanet li ġejjin se jitressaq fil-Parlament. Wara dan il-Gvern jista' jkompli għaddej bil-miri tiegħu. Il-Ministru għax-xogħol Evarist Bartolo rrimarka li f'dan il-kumitat anka l-Oppożizzjoni resqet il-proposti tagħha. Qal li minkejja l-ewwel avviż legali kien konformi mal-liġi, il-ħidma tal-grupp serviet biex dawn il-proċeduri ikunu aktar xierqa żminijiet tal-lum. Il-Ministru għad-drittijiet ċivili Helena Dalli saħqet li waqt il-proċess kollu l-Gvern fl-ebda ħin ma ta' informazzjoni dwar iż-żgħażagħ. Dalli għamlet referenza wkoll għal seminar li se jsir dwar is-suġġett biex titjib il-ħidma tal-ħaddiema tal-Gvern fil-qasam tal-Protezzjoni tal-Informazzjoni.